S'issa nġabru 1000 tunnellata ta' skart organiku permezz tal-proġett pilota tal-Borż Organika. Proġett li feħet jipparteċipaw 9 kunsilli lokali u l-mira issa ili jiġi estis fuq livell nazzjonali. Waqt konferenza internazzjonali hawn Malta fuq l-immaniġġjar sostenibbli tal-iskart organiku, il-kap tal-operazzjoni ta' Wasteserv Andrea Brinkat spjega l-benefiċċji li ġġib magħha il-Borż Organika. B'dan il-mod ovvjament nkun nistgħu naqsu l-bżonn ta' ħafna iktar spazju ġol l-engineered landfill tal-Allis, kif ukoll naqsu l-emissjoni ġol-arja għalfejn qed ngħidlek. Għax dak il-materjal imur ġol impjanti bħal Sant'Antnin u l-Malta Nord MBT Facility u hemmhekk jiġi trattat immedjatament. Il-proċess ikun ħafna iktar effiċjenti u jkun hemm ħafna inqas irwejjeħ ukoll. Diversi partijiet interessati kienu preżenti għall-konferenza fejn qasmu l-ħsibiet u l-idejat tagħhom fuq it-tema mitkellma. B'rappreżentanti barranin ma kienx sempliċement diskuss l-aspett lokali, iżda anke dak Ewropew. Punt interessanti li tqajjem mill-Kummissarju Ewropew għall-Ambjent, Affarijiet Marittimi u Sajd Carmenu Vella kien li 20% tal-ikel magħmul fl-Unjoni Ewropea jispiċċa jinħela. Dan ifisser total ta' 88 miljun tunnellata kull sena li ammontaw għal 143 biljun euro. Għamilna commitment kemm l-Ewropa in ġenerali kif ukoll l-istati membri in partikolari biex sal-2030 innaqsu il-food waste bin-nofs. B'enfasi fuq ix-xena lokali, il-Ministru għall-Iżvilupp Sostenibbli, l-Ambjent u t-Tibdil tal-Klima Jose Herrera tkellem dwar il-kampanji edukattivi li jsiru minn żmien għal żmien, fosthom dik bl-isem Taħlix l-iskart li takkumpanja l-implementazzjoni tal-Waste Management Plan. Ja kampanja li tħalli riżultati tajbin għaliex l-ammont ta' nies li qed jipparteċipaw din l-iskema dejjem qed jiżdied.